Il-Prim Ministru Robert Abela jimbotta l-qoddim suq wieħed tal-mediċini fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Ittra li Dr. Abela bat fl-aħħar jiem lil President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel dwar dan ingħatat prominenza mis-sit awtorevoli politiku fejn intqal kif il-Prim Ministru se jkun qed imexxi l-qudiem l-idea ta' xiri konġunt fuq qatt ta' mediċini. Il-Prim Ministru Malti mistenni jressaq l-qudiem din il-politika fl-laqgħa virtwali oħra tal-Kunsill Ewropew li se ssir il-ħamis li ġej bejn il-mexxejja Ewropej. Malta trid li l-Kummissjoni Ewropea tagħmel iżjed fuq ix-xiri konġunt tal-mediċini kif bħalissa kumpanija tal-farmaceutika tista' titfa' f'suq ta' stat membru partikolari ċertu mediċina iżda ma titfax din l-istess mediċina f'suq ta' pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. L-aċċess għall mediċina m'għandux ikun determinat bil-qawwiet ta' swieq differenti, saħaq il-Prim Ministru ta' pajjiżna li qed juri kemm Malta tkun pjuniera li timbotta l quddiem il-prinċipju ta' solidarjetà Ewropea f'kull qasam. Fil-fatt Malta kienet fost tal-ewwel imbuttat xiri konġunt tal-vaċin għal COVID-19. Dan wassal li pajjiżi kbar u anki żgħar fl-Unjoni Ewropea waslulhom l-ewwel kunsinji tal-vaċin fl-istess jiem. Permezz tal-Prim Ministru tagħha Malta qed teżiġi li mediċina tkun f'kull stat membru meta kumpanija tal-farmaceutika titfa' fis-suq prodott mediċinali.